Is-sena l-oħra l-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Ħarsien Soċjali l-FSWS indirizzat 23,472 każ. Dan joħroġ mir-rapport annwali li għamlet l-istess Fondazzjoni għall-2022 u li tħabbar il-ħamis filgħodu f'konferenza tal-aħbarijiet. Fil-fatt il-kap eżekuttiv tal-FSWS Alfred Grixti spjega li n-numru ta' każijiet li indirizzat l-FSWS is-sena li għaddiet ikompli jikkonferma xejra dejjem tiela ta' każi li jiġu bżonn is-servizzi estensivi li toffri l-Fondazzjoni. Kellna ovvjament preżenza f'kważi il-bliet urħula ewlenin ta' Malta, aħna l-biċċa l-kbira tan-nies li jiġu għandna jgħixu fil-żewġ żoni l-iktar popolati, dak li jgħidulu in-North Harbour District illi jieqa' tiela sa San Ġiljan u Swieqi u Pembroke u jinkludi wkoll Birkirkara u South Harbour District. Mill-persuni kollha li marru għand l-FSWS is-sena l-oħra 20,128 jew 86% kienu Maltin, filwaqt li 3,344 jew 14% kienu barranin, bil-maġġoranza tagħhom ikunu Brittaniċi bi 12%. Sa dan it-tant fost il-Maltin li fittxew l-għajnuna għand l-FSWS 46% kienu rġiel, filwaqt li 54% kienu nisa. Fost il-barranin l-irġiel kienu l-aktar li fittxew l-għajnuna bi 52% u 48% tal-barranin li fittxew l-għajnuna kienu nisa. Il-problemi prinċipali li indirizzat l-FSWS permezz tas-servizzi li offrit itrattaw dawk relatati ma' saħħa mentali u vizzji. Aħna t-tibdil huwa li dejjem irridu nkomplu nżidu l-preżenza tagħna fil-lokalitajiet għax iktar ma tkun qrib. In-nies iktar tista' tindirizza l-isfidi li jkollhom u l-problemi li jkollhom malajr. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon irrimarka l-importanza tas-servizzi tal-FSWS biex l-għajnuna tkun aċċessibbli u tingħata b'mod effettiv. Ma' News u annota wkoll l-impenn tal-Gvern li jkompli jkun ta' sostenn għall-FSWS sena wara sena. Fil-fatt semma li minn allokazzjoni finanzjarja ta' kważi 7,800,000 euro fl-2012, is-sena li għaddiet il-Gvern alloka aktar minn 28 miljun euro. Allokazzjoni qawwija bħala Gvern li nista' nassigura żgur li l-qasam soċjali ħanibqgħu ninvestu fih u żgur li ħajkun hemm investiment b'saħħtu anke fl-FSWS l-għan tagħna jibqa' dejjem wieħed ntejbu s-soċjetà Maltija.